Immaġina li tiftaħ ħanut tal-kejkijiet u reġistrajt it-trademark tiegħek senilu. Minn dak iż-żmien l-hawn, in-negozju tiegħek baqa' jikber b'rata kostanti. Sena wara, inti tħossok iddiżappuntat, il-ktieb tiegħek tal-ordnijiet naqa' drastikament u inti tibda tistaqsi għaliex. F'daqqa waħda, inti rċevi kumment negattiv fuq il-midja soċjali. Meta tidħol fih biex tara x'inhu, inti skopri dak il-kumment ma jirrelatax man-negozju tiegħek. Jidher li xi ħanut ieħor tal-kejkijiet qed juża marka simili. B'hekk inti realizza li l-klijenti tiegħek jistgħu ġew konfużi wara dawn il-kejkijiet tagħhom bi żball. Inti tikkuntattja l-uffiċċju tal-proprjetà intellettwali tiegħek u tiskopri li ħanut ieħor tal-kejkijiet qed ifittex li jirreġistra marka simili. X'tista' tagħmel? Tista' tiffajli oppożizzjoni għal reġistrazzjoni tal-marka. L-oppożizzjoni hija oġġezzjoni formali għal reġistrazzjoni ta' trademark. Tista' tiffajlja pereżempju meta inti tikkunsidra li l-marki huma identiċi jew simili u jikkonċernaw ukoll prodotti jew servizzi identiċi jew simili. Billi tiffajli oppożizzjoni għandek l-opportunità li tipproteġi l-marka u n-negozju tiegħek. Jaf ikollok bżonn tfittex parir legali jew taqbad rappreżentant legali sabiex tiffajli oppożizzjoni. Meta tiffajli oppożizzjoni għal reġistrazzjoni ta' marka, trid tagħti raġuni għaliex. Waħda mir-raġunijiet possibbli għall-oppożizzjoni hija li teżisti probabilità ta' konfużjoni mingħata tal-pubbliku. Dan jiġri meta bħal fil-każ tiegħek klijenti jiġu konfużi bil-marka tal-ħanut ieħor tal-kejkijiet u jixtru dawn il-prodotti li jaħsbu li huma tiegħek. Jekk trid tiffajli oppożizzjoni għandu jkollok dritt validu preċedenti. Jekk għandek marka reġistrata jew f'ċerti każijiet marka li mhix reġistrata, huwa dritt validu preċedenti li fuq tista' tibbaża l-oppożizzjoni tiegħek. Dejjem żomm f'moħħok li jista' jkun hemm numru ta' raġunijiet oħra li jistgħu jkunu applikabbli għall-oppożizzjoni ta' trademark. Għalhekk għandek is-siba ta' benefiċċju li tfittex parir legali. Jekk trid topponi l-marka, inti jew ir-rappreżentant tiegħek tridu tagħmlu dan wara li toħroġ il-pubblikazzjoni fil-ġurnal tal-proprjetà intellettwali li tiġi pubblikata kull nhar ta' Tnejn. Inti trid tagħti r-raġuni għal din l-oppożizzjoni u tħallas il-miżati dovuti. L-uffiċċju jinnotifika lil parti l-oħra bil-filing tal-oppożizzjoni tiegħek. Intom it-tnejn ikolkom iċ-ċans tippreżentaw l-argumenti tagħkom kif ukoll evidenza dokumentata oħra. L-uffiċċju jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u jekk ma tkun sodisfatt bid-deċiżjoni tista' tappella. Jekk jogħġbok kun naf li d-deċiżjoni tal-uffiċċju tkun ibbażata fuq dokumentazzjoni provduta u fuq fatti preċedenti li huma kkonsidrati bħala rilevanti. Jekk l-oppożizzjoni tiegħek tkun aċċettata, l-uffiċċju jirrifjuta l-marka tal-kompetitur tiegħek. Jekk jiġri dan, inti tkun evitajt li l-marka l-oħra tiġi reġistrata u l-klijenti tiegħek jiġu konfużi. L-uffiċċju jista' jaċċetta l-oppożizzjoni tiegħek parzjalment u l-applikant jitħalla jirreġistra l-marka tiegħu għall-lista mnaqsa ta' prodotti u jew servizzi. U x'jiġri jekk l-oppożizzjoni tiegħek tiġi rifjutata? Imbagħad l-uffiċċju jipproċedi bir-reġistrazzjoni tal-marka l-oħra. Jista' jkun possibbli li tilħaq xi ftehim mal-parti l-oħra u għalhekk taqblu fuq kompromess. Għal aktar informazzjoni jekk jogħġbok ikkonsulta l-website tagħna u jew fittex parir legali.